ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul is-sena li għaddiet aktar familji bdew jirriċiklaw l-iskart organiku li l-biċċa kbira tiegħu jiġi mill-ikel. L-istatistika turi li l-iskart organiku mormi fil-Borża l-Bajda żdied bi kważi 4 darbiet fuq l-2019. L-NSO attribwixxa din iż-żieda l-fatt li fl-2019 kienet l-ewwel sena sieħa li matula nġabar l-iskart organiku wara l-proġett ġie estis mal-pajjiż kollu fl-aħħar ta' Ottubru tal-2018. Iċ-ċifri juru b'mod globali l-iskart ġenerat is-sena li għaddiet żdied b'aktar minn 23,000 tunellata meta mqabbel mal-2018 għal total ta' kważi 350,000 tunellata. Il-maġġoranza tal-iskart fl-2019 madwar 33% nġabar mill-Kunsill Lokali f'Borossuet. Skart ieħor inġabar mill-impjanti tal-iskart Goff, mit-tindif li jsir fit-toroq u mill-bringing sites. Kważi 2/3 tal-iskart riċiklat fl-2019 kien magħmul minn karti u kartun, segwit meħġieġ u plastik rispettivament.